Fl-aħħar ġimgħat il-Partit Nazzjonalista nieda inizjattiva ġdida bl-isem ta' Ejjew Nazzjonalisti, inizjattiva ta' ġbir ta' fondi li dwarha tkellem il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt intervent telefoniku fuq Net FM il-ħadd filgħodu. Aħna rridu l-għajnuna tiegħek, rridu il-ħiliet tiegħek, irridu u għandna bżonn l-intelligenza tiegħek, il-passjoni tiegħek, il-ħila tiegħek, però għandna bżonn ukoll l-għajnuna finanzjarja tiegħek. Għaw min forsi mandux il-ħin biex jiġi jgħina, għaw min forsi mandux il-possibilità minħabba diversi impenji li jimpenja ruħu magħna, imma jista' jgħina wkoll billi jagħti kontribut finanzjarju tiegħu. Bernard Grech spjega kif dan huwa mod kif darba fix-xahar persuna tista' tagħti xi ħaġa b'mod regolari. Dawn l-ammonti kif spjega l-kap tal-Partit Nazzjonalista il-ftit tal-ħafna se jmorru bris il-ħidma bla waqfien tal-partit, bris pajjiżna u bris il-familji u n-negozji Maltin u Għawċin. Inkunu qegħdin nibnu flimkien bank ta' riżorsi finanzjarji li ħajkunu qed jgħinuna insaħħu l-messaġġ illum, naħdmu aħjar u nippreparaw ruħna biex inkunu tassew sfida immanka wkoll possibilità ta' rebħa għall-elezzjoni ġenerali li jmiss. Daw kollha interessati li jipparteċipaw f'din l-inizjattiva jistgħu jikkontribwixxu b'diversi modi fosthom permezz ta' ċekk pakabbli lil Partit Nazzjonalista mibgħut kull xahar lid-Dar Ċentrali Triq Herbert Ganado Pietà, permezz ta' standing order li tista' issir permezz ta' online banking jew billi wieħed iżur fera tal-bank fejn huwa diġà klijent u jagħti d-dettalji bankarji tal-partit jew permezz tal-website tal-Partit Nazzjonalista pn.org.mt/donate.